Il-ħadd filgħodu l-Partit Nazzjonalista laqqa lill-kunsilliera tiegħu sabiex jiddiskutu l-kriżi politika li l-Gvern qed iħabbat wiċċu magħha fil-Parlament. Fil-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali Straordinarju, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi intlaqa b'ewforija kbira u blajta da Gonzi huwa il-mexxej. Il-Kunsill Ġenerali tlaqqa biex lejn tmiem l-intervent tiegħu Lorenz Gonzi ħabbar li kien ser jitlob lill-Partit Nazzjonalista biex jorganizza elezzjonijiet interni biex huwa jkun ikkonfermat kap tal-partit. Anke jekk fl-istess ħin tħabbar li ser ikun hemm spazju għal min irid jikkontesta. Allura aħna jiena bħala il-Prim Ministru tal-Gvern tal-ġurnata jistħoq inna u jistħoq li il-fiduċja biex inkompli immexxi għaż-żmien li fadar. Kull darba li Lorenz Gonzi semma tmexxija tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, intlaqa b'ewforija u ċabċib kbir. Jekk intom tikkonfermawni bħala kap, nassigurakom li lest inkompli nservi sal-aħħar qatra ta' enerġija illi għandi jiena. Lorenz Gonzi għalli ħadin id-deċiżjoni wara li għall-ewwel darba stqar li nhar il-ħamis il-Gvern ma kisibx il-maġġoranza tal-voti fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja. Il-vot ta' nhar il-ħamis ifisser ukoll illi membru min-naħa tal-Gvern astjena u dan ċertament joħloq diffikultajiet seri lill-Gvern għaliex ġustament jitfa' dubju fuq jekk u kemm il-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista elett demokratikament fl-2008 kemm dal-Gvern jista' jkompli jwettaq il-programm tiegħu sal-aħħar tal-leġislatura. Veru, jiena ma niċħadx illi aħna morna għal vot fil-Parlament nhar il-ħamis li għaddew u aħna ma ġibniex il-maġġoranza tal-voti. Vera. U ma ġibniex il-maġġoranza tal-voti favur tagħna fil-Parlament nhar il-ħamis għax wieħed mid-deputati tagħna astjena mill-vot. Kemm nistgħu f'dis sitwazzjoni ta' astensjoni jekk tiqpa' hekk, kemm nistgħu niggvernaw sal-aħħar tal-mandat tagħna fiċ-ċirkostanzi delikati li pajjiżna qiegħed jiffaċċa. Lorenz Gonzi qalli kultant tiġih it-tentazzjoni li jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Tant kważi tiġik it-tentazzjoni u tajt imma ħaneħles. Iżda mbagħad għal aktar minn darba iddikjara li ma jaqbilx li dan huwa l-mument fejn għandha ssir elezzjoni bikrija. Jien ma naqbilx illi pajjiżna bħalissa huwa fl-interess tiegħu li jkollu elezzjoni qabel żmienha. Ma naqbilx li din hi l-aħjar triq. Ħaniftehmu sew. Ma naqbilx mhux għaliex nibżgħu jew niddejqu jew naħarbu minn elezzjoni ġenerali, bħalissa żgur mhuwiex l-aħjar ċirkostanza biex ikollna elezzjoni bikrija. Il-Prim Ministru kritika b'mod qawwi il-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni. Ippreżentaw mozzjoni tal-gas ta' dmuħ, ippreżentaw mozzjoni ta' żmien il-Labor fl-ar soċjaliżmu, ippreżentaw mozzjoni li ma jħallunix niċċelebraw l-indipendenza, iċċelebraw mozzjoni li qatlunna il-libertà tal-espressjoni. Waqt li ma naqas milli jsemmi sensiela ta' avvenimenti li ġraw aktar minn 30 sena ilu, Lorenz Gonzi spiċċa d-diskors tiegħu jirrepeti l-slogan tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Imkien kollox possibbli għal pajjiżna. Nirringrazzjakom ħafna. Grazie ħafna. Waqt dan il-Kunsill Ġenerali spikkat l-assenza ta' Franco De Bono, Jeffrey Pulicino Orlando li ma attendix minħabba li kellu avveniment tal-familja kif ukoll l-assenza ta' Jesmont Muljet.